Il-ħemda u skiet taqtaw b'sikkina minn din il-villa huwa paradoss ma' dak li 70 sena ilu rat din id-dar. Villa Guardamangia rat fost l-isbaħ żmien tal-koppja reali dak iż-żmien il-Prinċipessa Elizabetta u d-Duka Philip Mountbatten. Kien bejn l-1994 u l-1951 li meta id-Duka ta' Edinburgh kien stazzjonat ma' l-ammiraljat fuq l-HMS Checkers, bastiment tal-gwerra f'Malta, huwa ġab lill-Prinċipessa miegħu li kienet kellha 23 sena. Miż-żewġin friski, il-koppja reali għadtet mumenti sbieħ f'Malta fil-waqt li ħallit warajha il-Prinċip Charles li dak iż-żmien kien għadu kemm għalaq sena. Il-binja b'daqs tal-fuq l-1500 metru kwadru tikkonsisti f'terrazzin, sala, sitt kmamar tas-sodda u anki tliet kmamar tal-banju. Apparti qatt ta' kmamar oħra hemm ġnien imdaqqa sul proprjetà toffri veduti mill-isbaħ għal fuq il-port ta' Marsamxett. Il-binja kienet imbniet fil-bidu tas-seklu 20 minn Sir Augusto Bartolo, politiku fil-Partit Kostituzzjonali ta' Strickland u aktar tard ġiet imwellija lill-ammiral Louis Mountbatten, it-tsiju tad-Duka ta' Edinburgh. Intant ftit sigħat wara lill-Prim Ministru ħabbar li l-Gvern akkwista Villa Guardamangia, l-uniku residenza tar-Reġina Elizabetta t-tieni barra r-Renju Unit, is-Sindku tal-Pjetà Keith Tanti spjega kif il-komunità tal-Pjetà tinsab kuntenta b'dan. Is-Sur Tanti spjega kif bħala kunsill ilu jimbotta din l-idea biex din il-binja tiġi f'idejn l-awtoritajiet u tiġi restawrata. Ajna b'sodisfazzjoni wkoll kif ħabbar il-Prim Ministru li l-Gvern se jkun qed jikkonsulta għax din il-villa kif tistgħu taraw tinsab f'qalba residenzjali u ovvjament xi impatt se jkollha fuq residenti, ngħidu aħna traffiku, problema ta' parking, etc. Ovvjament se nkunu qed nitkellmu mal-Gvern biex nimmitikaw xi effetti li jistgħu jkunu negattivi. Fl-1992 waqt żjara għaw Malta Reġina Elizabetta it-tieni ġiet iżżur din il-villa. Il-memorji ma jitħassrux u dawn jistgħu jiġu apprezzati fi żmien li ġej minn dawk li min jaf kemm se jiġu iżuru din is-sura sabiħa ta' din il-binja li rat il-ħlewwa fil-ħajja miż-żewġa friska tal-koppja irjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.